Tissokta l-kumpilazzjoni fil-konfront ta' numru ta' persuni fosthom l-ex Prim Ministru Joseph Muscat, l-ex Chief of Staff l-Uffiċċju tal-Prim Ministru Keith Schembri u l-ex Ministru Konrad Mizzi. Fost l-akkużi l-imputati qed jaffaċċjaw reati relatati ma' frodi u ħasil ta' flus brabta mal-konċessjoni tal-isptarijiet Kering Grek, San Luqa u l-Isptar Ġenerali. Quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello bosta xhieda tkellmu dwar il-proġett Cyclotron, proġett li jipproduċi ċertu prodotti għat-trattament tal-kanċer. Spikati xhieda tat-tabib Joseph Muscat dwar l-involviment tiegħu fuq il-proġett. Fuq il-pedana tax-xhieda qal li t-taħdidiet bdew ħafna żmien ilu wara li bagħtu għalih il-Malta Enterprise għaliex tridu jagħmlu proġett ta' Cyclotron f'Malta għall-annimali. Dr. Muscat qal li din l-idea ma tantx kienet tinteressaħ għaliex dak iż-żmien l-isptar tiegħu kien għaddej b'ħidma biex iġib tamir ieħor mediku. Żied jgħid li wara dan huwa ġie mistieden fl-Iżrael biex jiġi diskuss il-proġett, iżda qal ukoll li ma setax jifhem għalfejn intażel l-Iżrael meta dan seta' jiġi pproduċut f'Malta. L-avukat Krisċilja sostna li din ix-xhieda kontra dak li ħareġ mill-inkjesta tal-Maġistrat Gabriella Vella. Dan għaliex it-tabib Muscat ikkonferma wkoll li l-idea ta' Cyclotron kienet tiegħu, iżda qal li qatt ma iffirma l-ebda kuntratt mal-Malta Enterprise. It-tabib Muscat kompla jgħid li Vitals ma kellha xejn x'taqsam mal-proġett sakemm kien involut fih bħala membru tal-Kumitat tax-Xiri tas-Cyclotron u li hu qatt ma tkellem ma' Vitals jew ma' Xawkat Ali dwar il-proġett. Xed ukoll l-Ispettur Anthony Sherry u ddikjara li ma jistax jgħid li l-Pulizija ma investigatx għaliex saru diversi tfittxijiet dejjem taħt il-kappa tal-inkjesta maġisterjali.